Fl-aħħar sigħat instabu 30 każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna fil-waqt li fiequ 38 persuna. Dan ifisser il-każijiet attivi issa niżlu għal 280. L-ammont ta' fatalitajiet kaġun ta' dan il-virus baqgħu 416. Fatt pożittivu li fl-aħħar sigħat ingħataw il-fuq minn 5,000 vaċċini tal-COVID bl-ammont ta' persuni li ngħataw iż-żewġ dożi huwa dak ta' 111,318. Sa issa madwar kwart tal-popolazzjoni ingħatat it-tilqima sħiħa. F'pajjiżna kellna 30,411 il-każ tal-COVID-19 fil-waqt li kellna wkoll 29,715 il-persuna li fiequ minn dan il-virus. F'intervista mat-Times, il-professur Charmaine Gauci wieġbet għal numru ta' domandi tal-pubbliku fejn saħqet li bħalissa qed isir studju biex jaraw il-vijabilta li wieħed jieħu booster tal-vaċċin ta' kull sena. Dan fil-waqt li s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika qalet li l-vaċċin li qed jittieħed issa żgur se joffri xi forma ta' resistenza għal varjanti ta' dan il-virus u appellat biex kulħadd jieħu tilqima. Intant it-tlieta nfetħet ir-reġistrazzjoni għat-tilqima għal daw kollha li għandhom 30 sena jew aktar u tul dan il-jum kien hemm rapporti ta' kjuwiet twal barra ċ-ċentri ta' fejn qed jingħataw it-tilqim, partikolarment fl-Università ta' Malta. Fanqas minn ġimgħa oħra mistennija jkunu rilassati aktar miżuri ta' mitigazzjoni f'pajjiżna fosthom mingħajr it-tnejn meta ristoranti jiftħu parzjalment il-bibien tagħhom sal-5 ta' wara nofsinhar. Madankollu jibqgħu magħluqin u blaħjel ta' meta se jerġgħu jiftħu il-gyms, il-barijiet u l-każini, l-iskejjel tal-Ingliż u qatt ta' negozji oħrajn fil-waqt li pajjiżna qed jimmira li nibdew li naraw it-turiżmu jerġa' jirranka f'Ġunju li ġej.